L-odwa tajba, insellmilkom u nilqakom għal din il-belit. Ħan nibdew talba fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Ringrazzjawkom lejn ta' dak kollu li qiegħed tagħmel magħna, nitolbuk il-qawwa u d-den fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kompli ħatina qalb miftuħa għal dak li inti tixtieq minna. Missirna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif issemek ta' fl-art, ħobżna ta' kuljum ħatina llum għaffirna dubitna ma naffir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela nilqawkom għal din il-Polza tal-ewwel sena kindergarten Bniet. Ħantukom ftit informazzjoni kif qed taraw għandna lurna ġdida u ma nafx jekk segwejtux il-lista ta' applikanti li ppubblikajna fuq il-website tal-Knisja kemm intellaw il-grafika. Ħalli nkun nista' ntikom. Mela, kemm intikom daqsxejn informazzjoni meta ppubblikajna fuq is-sajt tal-Knisja rajtu li hemm it-token number qabel ma nimxi għal din l-informazzjoni. Hemm token number fejn hemmhekk huwa n-numru li se jittella dalwaqt mill-urna kif qed taraw bħalissa. Dak in-numru li se jittella huwa abbinat mal-isem l-isem il-kunjom u n-numru tal-applikazzjoni tat-tifla tagħkom. Ġifieri jekk forsi ma rajtuwiex u titlu iktar tard fuq is-sajt tal-Knisja li hija www.knisja.mt, hemmhekk fuq sezzjoni skejjel tal-Knisja tistgħu taraw din il-lista ta' applikanti li ħadd tipparteċipaw fiha llum u hemmhekk mal-applikazzjoni li semmu l-kunjom hemm it-token number. Issa biex intikom daqsxejn informazzjoni wara li ppubblikajna ċirkulari f'Jannar li kien hemm 6 applikanti tal-impjegati li waqgħu it-tielet kriterju, 4 applikanti li żammew it-tielet kriterju tal-kriterju tal-impjegati li sieħdu sehem ukoll fil-Polza tal-lum, 23 applikazzjoni bil-kriterju tal-aħwa li waqgħu it-tielet kriterju u 8 applikazzjonijiet bil-kriterju tal-aħwa li se jipparteċipaw fil-Polza tal-lum. Kellna 3 applikanti bil-kriterju 1H1C. Il-kriterju 1H1C regolament tihom eliġibilità li japplikaw ma tat-tielet kriterju u jekk ma jkunux inqabżu l-10 postijiet ikunu jistgħu jieħdu posthom hemmhekk. Għandna żewġ applikazzjonijiet minnhom li se jipparteċipaw ukoll fil-Polza tal-lum. Għandna 44 postijiet li huma okkupati, 5 postijiet li huma riservati tal-aħwa 3.1 għalhekk total ta' okkupati u riservati jiġu 49 post. Fir-regolamenti konna ppubblikajna 88 post għall Bniet, 7 postijiet itnaqsu minn tal-Bniet għas-subien u kien żdied post kien inqeleb post minn tal-Bniet bis-support għall Bniet mainstream. Għalhekk total ta' postijiet vakanti jiġu għal 82 post. Għalhekk illum min se jiġi mir-rank number 1 sa rank number 33, min se jiġi sal-ewwel 33 post se jipparteċipa għar-reġistrazzjoni tal-iskola. Mela nistgħu nibdew il-Polza.
numri ħalli ngħidu l-ewwel numri. L-ewwel 12. Mela. Skam niċċekkjaw. Ħalli mbagħad naqraw l-ewwel 12 il-numru. Mela. 13, 327, 327, 350, 350, 508, 508, 371, 217, 297, 55, 516, 289, 334, 99. Dak huma l-ewwel 12. Dawn huma it-tieni 12. Hekk sakemm nikdbuhom ikunu verifikati imbagħad ħajtilgħu fuq il-grafika u naqraw in-numri. Mela, fit-13 il-post ġifieri 127, imbagħad 278, 284, 338, 515, 169, 428, 95, 71, 383, 532, 514. Grazzi. Issa għandna it-tielet set ta' 12 imma selek sal-ewwel 9 huwa sa 33 sa 33. Imma kif semmit fil-bidu għax għandna bżonn ta' 33 imma mbagħad il-kumplament xorta ħantellawhom for completion sake. Mela fil-post numru 25
huwa token number 273, imbagħad 389, 393, 343, 141, 404, 299, 123, 234, imbagħad 501, 125, 222. Sakemm nikdbuhom ħalli kunu xi ħadd jiktibhom, in-notar jiktibhom ukoll jivverifikahom ma' tiegħu, imbagħad nuru l-karta jiena nerġa' ngħidhom u jerġgħu jkunu verifikati. Mela fil-post 37 biex kull darba niftemu, mela issa għandna 345, imbagħad 283, 492, 349, 197, 34, 175, 316, 108, 427, 439, 441. Naddu għal set ieħor ta' 12. Se jkunu verifikati dawn in-numri kif semmejna huma l-ewwel minn wieħed sa 33 dawn qed inkomplu ntellawhom biex intom ukoll la sodisfazzjon tagħkom kun hemm completion. Mela fil-post 49 hemm it-token 202, imbagħad 435, 214, 429, 195, 228, 438, 491, 367, 168, number 1 by itself, mbagħad 204.
verifikati dawn is-set. Nibqgħu ngħaddejjin dan il-proċess kollu sakemm sal-500 u xi ħaġa li għandna illum. Mela fil-post 61 it-token huwa 489 imbagħad 236 79 520 221 245 488 304 416 183 26 u 120. Ħanaddu għal sett ieħor. Nerġgħu nivverifikaw dawn it-tnax. Fir-rank 73 għandna token 177 imbagħad 292 270 385 198 133 134 122 386 285 353 266. Kittellaw 12 oħra li tkunu verifikati sakemm imbagħad nerġgħu naqrawhom fuq il-grafika. Kif qed tindunaw li wara kull 12 nagħmlu dan il-proċess. Fir-rank 85 ġiet it-token number 52, imbagħad it-token 9, imbagħad 172, 152, 171, 341, 288, 116, 521, 340, 475, 296.
verifikati. Fir-rank 97, 5 to 5, imbagħad 117, 241, 436, 322, 162, 480, 165, 207, 326, 517, 12. Isiru l-verifiki meħtieġa. Mela fir-rank 109 hemm il-token 335, imbagħad 305, 446, 138, 469, 356, 137, 136, 317, 216, 92, 235. My work is easy because I just click on it. Here's how I keep track. Fir-rank 1 to 1 hemm it-token 410, imbagħad 411, 358, 530, 325, 237, 379, 182, 189, 61, 377, 107.
Fir-rank 133 hemm it-token 180 imbagħad 398, 537, 81, 233, 53, 437, 128, 361, 190, 362, 384. Fir-rank 145 hemm it-token 73, 229, 135, 211, 332, 227, 163, 281, 423, 115, 352, 457. Mela fir-rank 157 hemm in-numru 88 bħala token, imbagħad fil-158 hemm il-194, imbagħad 375, 490, 83, 43, 231, 192, 414, 74, 97, 142.
Fir-rank 169 għandna token number 5, imbagħad 479, imbagħad 355, imbagħad 32, 244, 147, 499, 406, 203, 333, 220, 512. Għandna token 243, imbagħad 471, 421, 303, 112, 306, 445, skużawni, 445, imbagħad fil-rank 188M21, 78, 286, 20 u 354. Mela fir-rank 193 għandna token 246, imbagħad 247, 366, 468 by itself number 7, imbagħad 347, 84, 460, 173, 258, 124, 199.
ħalli nbidlu ftit il-battery. Grazzi tal-paċenzja tagħkom. Naraw il-grafika fil-post, fil-rank 205, hemm it-token 146, imbagħad 310, imbagħad 487, 205, 267, 232, 311, 14, 523, 157, 330, 373. Fir-rank 217 għandna it-token 45, imbagħad 185, 323, 264, 30, 419, 382, 430, 364, 65, 477, 75. Fir-rank 229 għandna it-token 87, 156 imbagħad 262,
76 422 346 145 529 101 504 556 467. Fil-rank 241 għanna it-token 93, imbagħad 431, 482, 409, 23, 291, 420, 483, 451, 464, 41, 193. Fil-rank 253 għanna it-token 91, imbagħad 533, 449, 390, 110, 376, 196, by itself number 6, 500, 249, 378, 63.
Hekk nkunu issa kważi biżna ftit għandna biżna n-nofs ta' din il-polza. Fir-rank 265 għandna token 166 imbagħad 308 447 294 49 215 280 260 132 25 496 u 450. Ikkanna sa 537 intellaw l-affarijiet. Fir-rank 277 għandna token 100, imbagħad 89, imbagħad 470, 531, 82, 16, 524, 360, 409, 336, 178, 408, skużawni, mela fil-rank 285 408, mhux dak li kif semmejt. Imbagħad fir-rank 286 336, imbagħad 178, imbagħad 462. Mela jekk sakemm nerġgħu nivverifikaw dan is-set ta' 12. Mela fir-rank 289 għandna it-token 219, imbagħad 478, imbagħad 54, imbagħad 302,
263 248 474 433 223 359 184 imbagħad 324. Fir-rank 301 għandna t-token 72 imbagħad 24 104 522 293 498 206 320 153 111 507 239. Naddu għal set ieħor ta' 12. Fir-rank 313 għandna it-token 315 imbagħad 40 309 456 417 510 453 186 160 148 486 u 218.
5 għandna it-token 497 121 27 494 313 imbagħad 42 458 465 139 405 257 u 90. Fil-rank 337 għandna it-token 212 imbagħad 58 261 509 452 118 254 35 176 250 443 274. Fil-rank 349 għandna token 11 imbagħad 321 424 130 381 28 98 493 161 370 402 u 396.
Fir-rank 361 by itself number 3, imbagħad 463, 298, 77, 484, 387, 401, 210, 485, 80, 167, 191. Fir-rank 373 għandna it-token 502, imbagħad 255, 256, 226, 31, 511, 481, 473, 344, 279, 155 u by itself number 2. Fir-rank 385 hemm it-token 208, imbagħad 454, 442, 505, 96, 328, 287, 265, 269, 238, 242, 38.
Mela fir-rank 397 għandna it-token 109, imbagħad 448, 144, 337, 506, 272, 503, 154, 188, 535, 158, 329. Fir-rank 409 għandna 339, imbagħad 357, 495, 527, 459, 251, 51, 418, 209 by itself number 4, 102, 67. Fir-rank 421 għandna 534, imbagħad 22, imbagħad 50, 399, 29, 19, 472, 131, 282, 380, 466, 369.
Fir-rank 43 għandna it-token 15 imbagħad 1 to 6, 47, 536, 372, 181, 143, 318, 518, 363, 434, 170. Fir-rank 445 għandna it-token 307 imbagħad 407, 129, 44, 275, 66, 300, 140, 10, 314, 46 u 48. Fir-rank 457 għandna it-token 57 imbagħad 113, 68, 187, 432, 440, 37, 455, 106, 342, 276, 391.
Fir-rank 469 għandna token 368 imbagħad 224 179 295 394 imbagħad 94 62 213 105 86 290 174. Fir-rank 481 għandna it-token 301 imbagħad 149 17 331 225 259 60 425 164 39 253 461. Fir-rank 493 għandna il-114 imbagħad 268 imbagħad 476 395 312 18 519 230 119 388 444 412.
Fir-rank 505 għandna it-token 400, imbagħad 200, imbagħad 271, 85, 513, 526, 348, 397, 426, 159, 59, 528. Fir-rank 157 għandna it-token 392, imbagħad 33, 277, 319, 415, 70, 240, 413, 403, 151, 36, 103.
U dawn huma l-aħħar numri. Mela issa ħnibdew mill-5 to 9 għaliex huma l-aħħar 9 għaliex l-oħrajn konna semmejnihom diġà qabel. Mela l-5 to 9 huwa it-token 150. Imbagħad il-530 huwa t-token 69. Imbagħad 64, 374, 201, 351, 365, 252 u 88. Grazzi ħafna u hekk intemmu din il-polza tal-Kinder 1 tal-Bniet għallum. Grazzi ħafna u il-kumplament tal-ġurnata tajba. Grazzi tal-ħontu magħna għall-polza tal-lum tal-ewwel sena Kindergarten Bniet. Mela kemm infakkarkom li min ġie mir-rank 1 sa 33 se jipparteċipa fir-reġistrazzjoni tal-iskola fejn tkom il-ġenituri tażlu l-iskola u dik se ssir fil-5 ta' Ġunju u tal-Bniet tibda fl-10 ta' filgħodu. Ftit ġranet qabel ħadd irċievu email mill-uffiċċju tagħna fejn se jkun hemm id-dettalji tagħkom tan-numru tal-mobiles, indirizz, emails fejn intkom hemmhekk ħadd tiċċekkjaw li d-dettalji li għandna huma tajbin f'dak il-każ dejjem għamlu reply anke jekk f'każ li l-informazzjoni li hemm imniżla hija tajba biex aħna nkunu hekk konfermaw li l-applikazzjoni li l-email irċevejtuha. Fuq din l-email ukoll se jkun hemm l-informazzjoni tal-iskejjel minn fejn intkom tistgħu tażlu bid-disponibilità ta' kull skola li għandna disponibbli. Dak kollox min-naħa tiegħi. Grazzi. Grazzi ħafna u ġurnata tajba.